Il-miliet huwa ferm għal-qalb il-koppja Bondin mill-Qrendi. Kien propju Franz Bondin li laqana f'daru fejn f'dik li kienet il-kamra ta' tfal irrakkuntalna b'entużjażmu li jżomm armata b'tal-miliet matul is-sena kollha. F'din il-kamra għandu armat in-nattività fuq stil Naplitan biswit presepju Moni Batta Pasturi li bħala statura huma d-daqs ta' ċenteżmu. Ma jonqsux għatta bambini b'isin differenti u presepju ċkejken mamul breqqa bis-sufarini. Għandhom ukoll presepji mdendlin mal-ħajt bħala inkwatri u dawn it-tliet biċċiet xogħol ta' artiġjanat magħmula mill-karti li ħafna minnhom huma xogħol il-ħbib tiegħu Austin Gallia u Ġismond Mikallef huma il-mimmi tajnejhom. Jolqot lajn huwa dan il-bambin tax-xema li Franz kien sabu mormi f'miżbla li kien ġabru u ħaħsib li jduru jirrestawrah. Dan hu bambin ieħor li jmur lura fi snin mhux ħażin li akkwistah ftit ilu minn xi persuna mill-Belt Valletta li dlong mar jiġri għalih. Bondin joss ħafna presepju fil-fuħħar li ġabu minn Greċċo fl-Italja. Għandu koġbijat maħduma fl-injam jirrappreżentaw lil Giuseppe u lil Marija jaħarbu lil Erodi mill-Eġittu. Fuq il-fireplace ma jonqsux bijat tal-Father Christmas, il-Pederos fuq il-kaxxa tal-posta u tlellix tax-xemati tebtbu għall-akbar aħbar fid-dinja ftar fil-kurutur. Saħansitra anke fil-kamra tas-sodda matrimonjali ssib is-sens tal-miliet permezz tal-inkwadri tal-presepji. Iċċaqlaqna u tħallna fil-kamra tal-pranzu fejn jiddomina u qed isib l-użanza tal-proċessjoni bil-bambin li San George Preka kien daħħal bħala drawwa fl-1921 permezz tas-soċjetà tal-mużew li kien waqqaf. U din hija knisja li qisha imħejjija b'kollox ippreparat għal qudiesa ta' nofs il-lejl bit-tradizzjoni tas-siġra tal-miliet bil-ferrovija mobbija bir-rigali u bl-istilla tal-miliet tħabbar il-miġja tal-Messija. Ma ġenb il-presepju mdaqqas li jieħu l-biċċa l-kbira tas-salott li wkoll armat matul is-sena kollha Franz Bondin irrakkuntalna minn fejn ibtet l-imħabba kbira tiegħu lejn il-miliet. Minn meta kont żgħir kont inħobb il-miliet. Kont imur il-mużew nagħmel xi presepju u dejjem bqajt nikber f'dak l-ambjent tal-miliet is-sena kollha. Għandi kamra ta' tfal armata s-sena kollha u għandi presepju nħallih is-sena kollha wkoll. Inni għal-bosta snin imma dawn l-aħħar 30 sena żidt fl-affarijiet. U qed nipprova nrawwa minn nepoti biex niġi nieqes jiena jieħu kollox hu jkomplu jew waraj. Bil-villaġġ tal-miliet bil-Borra Nieżla imsejjem b'ħafna siġar tal-miliet Franz Bondin u martu saħ umana li jħossu li raġuni ewlenija ta' din il-festa bla dubju ta' xejn għandha tkun mhux biss it-tiżjin u xinxilli imma l-preżenza b'mod ewlenija ta' Ġesu Bambin fi djarna imma fuq kollox f'qalbna l-koll.